Il-mexxej Laburista kompla bil-laqat mal-ħaddiema din id-darba biżjara fil-kumpanija Nexia BT f'San Ġwan. Matul iż-żjara tiegħu Joseph Muscat iddawwar mal-uffiċini u sema dwar is-suċċess li qed tagħmel din il-kumpanija fil-qasam finanzjarju. Joseph Muscat irriafferma l-pożizzjoni tal-Partit Laburista li jkompli jsaħħaħ dan is-settur. Nemmnu li l-qasam tas-servizzi finanzjarji għandu jibqa' ikun wieħed mill-pilastri tal-ekonomija ta' pajjiżna. F'dan ir-rigward allura we commit ourselves to this sector. Il-mexxej Laburista qal illi f'dan il-qasam ma hemm bżonn ta' l-ebda change in policy. Wara kollox, kemm il-Partit Laburista kif ukoll il-Partit Nazzjonalista kellhom konsens dwar il-liġijiet fis-settur finanzjarju li huwa qasam importanti ħafna għal pajjiż. X'għandna nimmarkaw din iż-żjara b'dan il-messaġġ biex kumpaniji bħal huma n-Nexia u l-impjegati kollha tagħhom ikunu jafu li futur taħt gvern ġdid ikun jfisser li dan il-qasam ħajkun qed jikompli jipprospera. Min-naħa tiegħu Brian Tonna, partner fil-kumpanija Nexia BT, qal li jeżisti serħan il-moħħ illi gvern ġdid se jżomm il-kontinwità. Naħseb fuq din illum serħan tal-moħħ huwa ċar kemm fil-komunità kollha tas-servizzi finanzjarji, illum hemm qbil unanimu fuq dan is-settur u għaldaqstant aħna ninvestu mingħajr ebda ħsibijiet ta' xkiel. Brian Tonna semma kif kumpanija bħal tiegħu għandha bżonn lajnuna sabiex ikun hemm dejjem persuni kapaċi li jaħdmu f'dan il-qasam. Kenna din l-okkażjoni biex indawru lill-Dr. Muscat mal-uffiċini tagħna u anke nlaqgħu mal-impjegati tagħna li mingħajrhom ovvjament ma tantx nistgħu nagħmlu affarijiet. Nexia BT hija kumpanija indipendenti ta' Certified Public Accountants u twaffqet fl-1992. Illum il-kumpanija timpjega 60 persuna. Preżenti f'din iż-żjara kien hemm ukoll Charles Monjon, kelliem ewlieni Laburista għas-servizzi finanzjarji, u Michael Falzon, kelliem ewlieni Laburista għas-sigurtà.